Mela mhux maġġel illum. Kristin diġà ħarġet dal-għodu. X'kien diġà ħarġet qabilna dal-għodu llum. Għandi xi ħaġa mhux posta jew? Tiċċajta. Hemm xi ingravat tal-fejstajt. Ma tixraqlix. Tixraqlek. L-ewwel nett għandha żmien aktar miswar tal-belt. Mela qabel fl-assedju kienu jilbsu l-ingravajiet. Jien nafx kienu jagħmlu li nafu li la taqbel mal-qmis u lanqas mal-qalsiet. Mela law hekk ikolli mmur inbiddilha tajjeb. Aħjar ta' kieku hekk tfadallu l-karnival. Mhux tirrispondi? Dala li m'għandix aptit, issa mbagħad irid imur inbiddel l-ingravata jenux. Allura se tagħliħi ċempel? Isma' Kerin, inti meta tinżel ix-xita x'ta'? Tajjeb ukoll x'idni nagħmel? Ħalliha niesla hu. Jinek ħan għamel, ħan ħalli ħiduq, ħamur nbiddel l-ingravata. Kif jagħmel dan ukoll? Ġew inti kollos sew dal-għodu? X'għandi mhux postu issa ma biddetix ingravata jien. Le mhux l-ingravata tnajt. Hekk l-atteġġament tiegħek. M'għandix aptit klin, issa jgħaddili malaj, m'għandi xejn, m'għandi xejn. Mela ċempillek xi ħadd antipatiku biex ma tix tkellmu? ċempilli l-kappillan tajjeb? Ma il-kappillan mhux antipatiku. Aħra Keren, qabel ma tibda tivvinta ħrejjef fuq ħrejjef. Jien bħalissa l-kappillan qed nipprova niskartaħ. Tiskartaħ? Għalfejn? X'kemm bżonn? Għal inti għatta mill-daw l-affarijiet. Marriċ inkompli. Il-breakfast? Għandek laqqas bis mis-sejtu? Le, mhux il-breakfast marriċ inkompli. Mela xiex? Marriċ inkompli fil-kunsill parrokjali. Inti taf kemm ilek tattendi l-dawk il-laqat? Żgur li naf, imissa wasal iż-żmien li nżarma u nagħmel il-wisa. Sfejna fien il-boardroom tasal il-kulħadd ġew tista' tgħidli xi tittajt bihadi li tagħmel il-wisa. Ngħidlek il-verità mill-ewwel għax il-ħin qed jafas. Ara, iddeċidejt li nirreżenja mill-kunsill parrokjali għax il-kappillan daħħal żewġ membri ġodda li għadhom kemm ġew joqogħdu fl-akwati tagħna u daw saru importanti aktar minna. Għandu bokka bihom il-kappillan li x'taħseb John, x'taħseb Silvio ma nismax waqt il-laqgħin. Il-parir tagħhom sar iktar importanti mill-parir tagħna l-veterani. Savejna fien inti qiegħed fil-kunsill sabiex tkun ta' servizz ġew. Imma jien ma rridx inservi ma nkunx ikkalkulat. Jiena mdorri li kulħadd jisma' u jagħmel dak li ngħid jien. Jien għandi esperjenza aktar minnhom daw u nista' nkun ta' kontribut aktar minn John u Silvio. Issa, meta jkolli aptit il-kappilla ngħidlu bir-reżenja tiegħi. Issa tinqalalu xi problema, isib il-John il Silvio. Mhux hekk irida? Għallejtek. Il-ġlieda għal-poter, il-politika tidħol f'kollox. Anke fil-Knisja, daħlet bejn l-apostli, insibuha fil-Vanġel. Mill-Evanġelu ta' San Mark. Ġagbu Ġwanni u Lid Zebedew resqu lejh u qalulu, Mallem, dak li se nitolbuk irriduk tagħtihunna. Xi triduni nagħmlilkom? Staqsihom. Huma weġbuh, ħallina noqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xellug fil-glorja tiegħek. Imma Ġesu qalilhom, ma tafux intom titolbu. Għandkom ħila tixorbu l-kalċi li se nixrob jien u titamdu bil-mamudija li bija se nitammet jien? Għandna qalulu. Imbagħad qalilhom Ġesu, il-kalċi li se nixrob jien tixorbuh iva u titamdu wkoll bil-mamudija li bija se nitammet jien. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew fuq ix-xellug tiegħi din mhijiex ħaġa tiegħi li nagħtiha jien, imma hija għal dawk li għalihom kienet imħejjija. L-10 l-oħra meta semgħu dan saħnu għal Ġagbu u għal Ġwanni. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom, tafu intom dawk in-nies li l-bnedmin jodduhom bħala kapijiet tal-pagani jaħkmu fuqhom u l-kbarat tagħhom iħaddmu s-seta tagħhom fuqhom. Fostkom ma għandux ikun hekk, imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun għaddej tagħkom u min irid ikun l-ewwel fostkom għandu joqgħod il-sir ta' kulħadd. Għax hekk ukoll bin il-bniedem
U ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għal kotra.